Il-proġett ta' restawr fuq il-Palazz tal-Gran Mastru wasal fit-tieni fażi tiegħu grazzi għal ħaddiema u esperti ta' Heritage Malta. Waqt żjara li għamel il-President ta' Malta George Vella, il-kap tal-proġetti ta' Heritage Malta, il-Perit David Zara, spjega t-tieni fażi se tiffoka fuq l-ispazji magħrufa bħala State Rooms u l-uffiċċju tal-President innifsu. Spjega wkoll is-sinifikat tal-palazz tul l-aħħar sekli. Li hawnhekk huwa l-unika palazz fid-dinja miftuħ għal pubbliku fejn ukoll huwa s-sit uffiċjali tal-President tar-Repubblika. Allura anke dak iċ-ċerimonjali nnifsu huwa u l-palazz jibqa' ħaj huwa importanti ħafna għaliex għal dawn l-aħħar 4-5 sekli dan il-palazz kien iċ-ċentru tal-poter. L-għan prinċipali wkoll ta' dan il-proġett hija li l-armerija titla f'posta. Jiġifieri titla fejn aħna mdorrin li konna naraw il-Parlament Malti. Fl-istess ħin qed ikompli x-xogħol tal-ewwel fażi li hu maħsub li jimplementa esperjenza ġdida għal viżitaturi. Il-President Vella wara l-sodisfazzjon għax-xogħol kbir wiebes illi qed jagħmlu l-ħaddiema ta' Heritage Malta biex dan is-sit storiku jingħata l-glorja li tixraqlu u jkun jista' jitgawda minnha lkoll. Għada pitada ħajkun palazz li turist jew il-Malti ħajħu gost idur u jara mhux biss kif ġie mibnu li manki jarġa' jgħix l-istorja tal-palazz li qed tiġi biex ngħidlek misjuba mill-ġdid fl-iskavel qegħdin isiru fl-arkitettura, fil-pitturi ta' fuq il-ħajt, fuq il-pavimenti u fuq kollox. Jiġifieri jidhirli li hija xi ħaġa sodisfaċenti immens li tiġi u tara d-differenza kollha. Il-proġett fuq il-Palazz tal-Gran Mastru qed isir b'investiment ta' 28 miljun euro b'kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea.